Ir-rigal tas-sajf minn Roberta Bela, liġijiet baġla, pasta żgħata, free for all fil-kostruzzjoni, riforma li permezz tagħha min iħallas se jżomm l-illegalitajiet fil-bini. Dawn huma biss ftit mir-reazzjonijiet ibsin li kien hemm fil-gazzetti tal-ħadd wara li l-Gvern beda manuvra sabiex jimplementa bidliet fundamentali fis-sistema tal-ippjanar ta' pajjiżna li jekk jiġu approvati jistgħu iħallu konsegwenzi traġiċi fuq l-ambjent u fuq il-kwalità tal-ħajja tagħna lkoll. Fl-aħħar sigħat kien hemm kritika enormi anke mill-qalba tal-Labor fejn il-President tal-Partit Laburista Elik Xeberras wara biċ-ċar li ma jaqbilx ma' din il-manuvra. Dan fil-waqt li attivisti laburisti bħal Jeremy Camilleri u oħrajn qed jgħidu li l-gvern tagħhom nesa liż-żgħir. Ħaġa ngħid f'din is-suġġett jien il-laburist mhux il-gvern. Jien il-laburist. Jien qed inżomm mal-prinċipi li s-soċjetà trid tkun ekwa u d-drittijiet ikollu kulħadd inkluż iż-żgħir. Fuq il-medja soċjali Jeremy Camilleri faħħar ukoll il-pożizzjoni li ħal Partit Nazzjonalista dwar dawn l-iżviluppi li seħħew fl-aħħar jiem. Il-Partit Nazzjonalista ħares qarrija issa fejn qed jgħid li huwa assolutament kontra dawn il-proposti. Di xi ħaġa pożittiva. Intant diversi attivisti ambjentali fosthom Andrea Kallus tkellmu b'saħħa kontra din il-mossa ta' Roberta Bela. Ħajamluha impossibbli li n-nies jappellaw id-deċiżjonijiet li jieħdu. Ħajamluha li l-appell li tkun ibbażat fuq objection li tkun għamilt waqt li għaddejja applikazzjoni rissinti waqt li tkun għaddejja applikazzjoni kif tistax diġà tipprepara l-argumenti kollha legali li għandek hija impossibbli. Ħafna affarijiet oħra ħajamluha, isimgħu di, ħajamluha li l-qorti ma tistax tirrevoka permess tal-ippjanar. ċed tgħidu qed ngħidu da ġifier ħajjiġi d-dittatorjat tal-awtorità tal-ippjanar u l-iżviluppaturi sħaba. Fejn jagħmlu li jridu. Jikkummenta wkoll l-attivista Ingrid Bondin. U dan ħbib tiegħi huwa l-mod kif jaħdem Roberta Bela. Ta' parsi qiegħed jiftiem miegħek u mbagħad meta jaqbillu jaqbad u jtik daqqa tal-leġġu darik. Kien fl-aħħar ta' din il-ġimgħa meta ġew ppreżentati fil-Parlament dawn iż-żewġ abbozzi ta' liġi mingħajr li kien forma ta' konsultazzjoni pubblika. L-għaqdiet ambjentali, il-professjonisti, l-kunsilli lokali, l-komunitajiet u l-pubbliku ġenerali kollha tħallew barra mill-Gvern. L-MDA minnaħa tagħha tkellmet favur dawn ir-riformi fil-waqt li għaqdiet bħal fl-imkien l-ambjent aħjar u l-NGO Għawdix tkellmu b'saħħa kontra din il-mossa tal-Gvern u sejħula waħda antidemokratika.